Kwalità tal-ħajja aħjar u opportunitajiet għal kulħadd. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ingħatat ħarsa lura għal proposti li tħabbru fil-bidu ta' din il-ġimgħa, proposti li primarjament jolqtu s-settur edukattiv, il-ġenituri u tfal. Id-Deputat Prim Ministru u Deputat Mexxija għall-Affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista Chris Fern saħaq li l-Partit Laburista huwa preparat sabiex iwettaq il-proposti li qed iressaq, hawn fost oħrajn semma l-proposti favur l-iżvilupp ta' tfal tul ħajjithom u anke żidiet f'miżuri fosthom il-Children's Allowance li prattikament se tiġi rdupjata. Semma wkoll il-benefiċċji miżjuda għal min ikollu tarbija jew jadotta tfal filwaqt li enfasizza l-importanza tal-proposta tal-emendi fil-liġi tal-IVF fejn issa l-proċess kollu se jingħata b'xejn anke għal dawk li jkunu jridu iltieħor. Fuq kollox, aħna meta nħarsu li għajnejn il-koppji, il-missirijiet, l-ommijiet potenzjali li jixtiequ li jkollhom tarbija u għax għandu problema tal-infertilità ma jistgħux, ma ngħidulhomx intkom ikkonsolaw billi tħarsu li tfal ta' ħadd ieħor. Aħna ngħidulhom għamlu koraġġ, aħna ħankunu magħkom, fl-ewwel 100 jum ta' Gvern Laburista ġdid ħankomplu nwessaw il-proċess biex intkom ukoll ikolkom l-opportunità li tħadnu ħajja ġdida magħkom li ssiru ommijiet u missirijiet illi fuq kollox twettqu il-ħolma tagħkom, nagħmlu l-ħolma tagħkom illi ssiru ġenituri realtà. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Green aċċenna l-garanzija għat-tfal li ħabbar il-Partit Laburista jekk jingħata l-fiduċja jmexxi Malta fis-26 ta' Marzu li ġej. Hawn il-Ministru Green ma rremarka l-estensjoni tal-miżura ta' child care b'xejn lil kulħadd anke għal dawk il-ġenituri li ma jaħdmux. Semma wkoll miżuri oħrajn bħal inċentiv ta' 300 euro fis-sena għall attivitajiet ekstrakurrikulari ta' tfal barra mill-iskola, laptop xejn lill-istudenti tas-7 sena, l-estensjoni tal-one tablet per child fis-sekondarja u x-xiri ta' uniformi fil-bidu ta' kull sena akkademika flimkien ma' servizz ta' internet b'xejn ċoli tal-vista għal min ikollu bżonn u jgħix familja vulnerabbli. F'din il-garanzija biżidiet fiċ-Children's Allowance illi semma d-Deputat Prim Ministru kif ukoll dak ikollu li għaddi kif semmejt jiena ħanaraw investiment ta' 145 miljun euro fuq 5 snin. Dan ifisser illi ħankunu bil-fatti qegħdin inkomplu ninvestu fil-qasam edukattiv, bil-fatti inkomplu nagħmlu differenza fil-ħajja tal-istudenti Maltin u għawċin kollha. Rridu naraw li l-uliedna kuntenti u liedna b'saħħithom u liedna jimxu il-qoddim fil-ħajja tagħhom.